Bħala parti minn tradizzjoni għal Life Cycle Malta Foundation, il-parteċipanti fil-Life Cycle ta' din is-sena ġew milquwa fil-Palas ta' San Anton mill-President ta' Malta Miriam Spiteri Debona. Il-laqgħa saret fil-bitħa prinċipali tal-palazz fejn iċ-ċiklisti u t-tim tal-backup inġabru biex jirċievu l-inkoraġġiment u l-awguri tal-President qabel ma jitilqu minn Malta lejn il-Botswana fil-25 Ottubru. Bħas-snin ta' qabel il-parteċipanti għamlu waqfa bir-rota fil-palazz waqt pawża f'waħda mill-aħħar sessjonijiet ta' taħriġ tal-grupp. Bil-laqgħa ta' din is-sena isseħħ matul is-sessjoni ta' qabel tal-aħħar ta' taħriġ. Minn barra l-preparazzjoni individwali tagħhom il-parteċipanti impenjaw ruħhom fi programm rigoruż ta' taħriġ fi grupp mifrux fuq 17 il-ġimgħa bitħejjija l-isfida tal-Life Cycle ta' din is-sena, sfida impenjattiva ta' 2000 km bir-rota mill-Botswana sal-Cape of Good Hope fl-Afrika t'isfel. Rotta li għandha titlesta f'perjodu ambizzjuż ta' 10 ijiem. Il-President personalment ferħet li ċiklisti u li kumplament tat-tim għad-dedikazzjoni tagħhom u rikonoxxiet il-vjaġġ notevoli li se jwettqu biex jgħinu lill-pazjenti kif ukoll biex tissaħħaħ ir-riċerka medika u jiżdied l-għarfien dwar il-mard tal-kliwi. Fl-24 edizzjoni tagħha, il-Life Cycle Challenge organizzata mill-Life Cycle Malta Foundation ħalliet impatt impressjonanti sa mill-ewwel edizzjoni tal-1999. U saret avveniment annwali importanti fil-kalendarju sportiv lokali. Matul is-snin il-Fondazzjoni Life Cycle Malta ġabret b'suċċess qrib l-4 miljun euro b'appoġġ għal pazjenti tal-kliwi għal riċerka medika u biex tiżdied il-kuxjenza dwar ix-xogħol li wettaq ir-Renal Unit fl-Isptar Mater Dei.